Fil-waqt li ħafna ħwienet u negozji f'dan iż-żmien tal-COVID-19 għal u x-xater sutfew dwar kollha, il-kuntratturi setgħu jibqgħu jaħdmu b'kollox mixew. Iwaqqgħu iħaffru u jibnu. Biex wieġeb dwar dan u ħafna affarijiet oħra fost l-oħrajn nilqa' magħna issa lill-Ministru għall-Ambjent, Tibdil fil-Klima u l-Ippjanar, Dr. Aron Farrugia. Grazzi ħafna, Ministru. Ministru, intom fl-aħħar ġranet irranġajtu legal notice lil MEPA biex tiffaċilita li toħroġ il-permessu anke biex min qed jibni kun jista' jibni għal perjodu aktar fit-tul, vera? Le, ħiġna żewġ avviżi legali illi bl-ewwel wieħed qegħdin ngħidu illi il-permessi li hawn fl-idejn jiġu estiżi bi 3 snin u dan għamilnieh biex meta il-COVID-19 ikun warajna ma jkollniex lil Malta kollha construction site, ġifieri. Edna illi ma jagħmilx sens illi jkollna nies illi għandhom permessi li ħajskadu u allura kulħadd jibda jagħmel żvilupp f'daqqa u bekk tajna ċ-ċans illi l-iżvilupp li inti għandek f'idejk, ġifieri il-permess li għandek f'idejk, inti da tista' tagħmlu fit-3 snin li ġejjin biex nippejsjaw l-iżvilupp fil-pajjiż. Mela hija miżura ambjentali. Bl-avviż legali l-oħra, Mark, rajna illi l-awtorità tal-ippjanar tibqa' għaddejja bil-laqat tagħha tal-bordijiet mingħajr ma npoġġu n-nies f'kamra waħda. Ġifieri illi il-periti, anke l-objectors imma wkoll il-board members jistgħu jiltaqgħu xorta b'mod virtwali u bekk ix-xogħol jibqa' jsir għaliex aħna tngħixu fi żmien straordinarju fejn ma nafux meta ħanoħorġu minnu. Ovvjament ħarisna wkoll id-digital divide, ġifieri arafna illi hemm nies illi m'għandhomx internet, m'għandhomx computer, m'għandhomx biex isegwu u bekk allura għal dawn in-nies rajna li jkollna uffiċċji magħmra b'laptop biex huma jkun jistgħu jmorru il-Planning Authority l-Furjana u jsegwu f'uffiċċju weħedhom il-proceedings tal-Planning Authority. Jiena kbur ngħid illi l-laqat li saru fl-aħħar ġimgħat irnexxew u propju fuq il-Pastra Malta imxew pajjiżi oħra fosthom ir-Renju Unit illi segwa il-Pastra Malta. Però ħafna nies qed jistaqsuna, isma' dan waqaf kulħadd qiegħed id-dar. Issa qegħdin ħafna aktar id-dar u allura hekk qiegħed ħdejn construction site ħa nismagħha minn filgħodu sa filgħaxija. Dan l-istorbju kollu għax ma waqafitx il-kostruzzjoni wkoll. Għax issa jkollna noqogħdu d-dar qatt tista' tgħid sakemm qed iħaffru ħdejja nmur ix-xogħol, issa qed noqgħod naħdem id-dar bil-gaffa ħdejja. Ma setgħetx waqfet il-kostruzzjoni wkoll f'da żmien. Mela, l-argument prinċipali huwa illi l-industrija llum tħaddem eluf ta' nies magħha u hija pilastru importanti għall-ekonomija Maltija. Jien bħala Ministru membru fil-Cabinet u lilin ukoll allura mill-argumenti ambjentali li qed inġib il-qudiem jiena wkoll il-Ministru tal-Ippjanar parti minn gvern illi jridu ħarsu wkoll is-sistema ekonomika tal-pajjiż. Lilin minn dan il-Malta Developers Association żaru li kif ukoll il-Ministru responsabbli mill-iżvilupp, jiġifieri il-Ministru Borġ, li naqqalulna li huma jixtiequ li jaħdmu f'ħinijiet iqsar minn dawk il-liġi tagħti u r-risposta tiegħi kienet illi m'għandhomx bżonn il-Gvern biex jagħmlu dan. Jiġifieri jekk huma jixtiequ illi jaħdmu f'ħinijiet iqsar, dan jistgħu jagħmluh minnu fih. Mela, qed jingħad li l-arja nitolbok iżżomm ftit aktar fil-qosor. Qed jingħad li l-arja ta' Malta indafet ħafna. Di vera ġifieri għandna n-numri f'idejna? Iva, għandna l-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi illi għandha b'mod tanġibbli n-numri illi juru tnaqqis drastiku fit-tniġġis tal-arja ta' madwarna. U l-argument huwa illi post-COVID irridu nibdew ngħixu ħajja differenti minn dik illi kellna. Dan nistgħu nagħmluh u dan hija direzzjoni li għandna nieħdu bħala pajjiż. Ġifieri konna, Dr. Farrugia, konna ngħidu għandna problema ta' traffic pereżempju. Di issa sa solviet. Jista' jkun li tieħdu miżuri biex in-nies jibqgħu jaħdmu mid-dar wara li jgħaddi kollox. Jiena qed nispera għaliex il-COVID ħajkun warajna fi żmien li ġej, imma l-ikbar problema u sfida li l-pajjiż għandu hija ta' tibdil fil-klima, illi hija wkoll għandha mart respiratorju u challenges oħra, sfidi oħra, illi jekk ma nagħtux ħsiebhom dawn mhux ħanelbuhom fi żmien li ġej. Għalhekk l-istil ta' ħajja tagħna wara COVID-19 għandu jinbidel. Dil-ġimgħa ħabbartu li se jinbena dal-impjant ġdid. Impjant li hemm kontroversja x'anke kien hemm xi bdiewa ma kinux qablu miegħu, issa qisu li hemm qbil. X'inhu malajr dal-impjant tikkonkludi u nagħlqu. Iva Mark, bażikament qegħdin nibdlu l-iskar ta' pajjiżna f'riżorsa l-ewwel darba fil-pajjiż ħajkonna 4 impjanti state of the art illi permezz tagħhom l-iskart se jgħaddi f'enerġija jew inkella se jgħaddi f'kompost għall farmers, għall bdiewa
jew inkella se nkunu qegħdin nilħqu l-miri tagħna ta' riċiklaġġ. Dan qed nagħmluh fuq 4 impjanti illi kollha flimkien se jsiru fuq medda ta' art li tmiss ma' 80,000 metru kwadru. Infakkar illi l-pjan oriġinali kien illi l-gvern jieħu madwar 270,000 metru kwadru u allura il-pjan ta' issa huwa li ħanieħdu inqas minn terz ta' dik l-art. U allura hemmhekk smajna l-karba wkoll tal-bdiewa, tal-inħawi tal-Mata, imma fl-istess ħin se nkunu qed nimbuttaw il-qudiem dan il-proġett illi għall-ewwel darba se jindirizza it-targets ambjentali, it-targets ta' riċiklar u mhux se nibqgħu bħala pajjiż nieħdu iktar art biex nagħmluha landfill. Jiġifieri, bażikament it-triq l-qudiem hija li nieħdu iktar artijiet għal landfilling imma ħankunu qegħdin nużaw il-waste to energy plant flimkien ma' dawn l-impjanti biex pajjiżna għall-ewwel darba l-iskart illi aħna nipproduċu bħala familji nagħmluh bħala riżorsa. Ministru, grazzi ħafna u lejli.